Missier Aħfrilhom, tkanta Christabelle Scerri, tal-awtriċi Rita u kompożizzjoni ta' Augusto Cardinali. Jiena ibni l-aziz biex li zejda illum int qiegħed tqis insejtu delli li jien lilek tajt meta ma martek stessa u ninnamrajt. Anke mix-xita intaħt istkennejt hutek la safar bla dar intħallejt. X'għamiltlek jiena kif ħajti ħsat jiem il-frott tiegħi qatt ma ċaħħat. Fejn qatt inqastek lili kkundannajt jien fix-xjuħiti naf li ġid bistajt. Għamiltni tiegħek jien li b'xejn inħlat mill-ħlejjaq kont biex lilek rejjaq. Missier Aħfrilhom dan id-dell li baħdem kull minnu seba' u dritt. Missier Aħfrilhom għax jiena semmut l-injam ta' ġismi fin-nar ġej mixħud. Jien laħat grazzi u lanqas ħaq min hu istess ħajti tlifta bil-ħaq. Missier Aħfrilhom anke min ma ħaqqux għax mhux tassew l-għamlu daw ma jafux. Għala sistijaj li tradejt biex korboċ ġebel fuq i preferejt. Din il-ħamrija u kol inti qlajt biex is-siment mort int minn flokat fajt. L-aħħar nifs tiegħi ħanċedi dir-ruħ missier fidejk il-qaħsibi muġuħ. Il-ġenna miegħek ħutni hemm fuq xejn ma jistħoqli jien l-infern induh. Missier nitolbok toddulhom x'da dnub imma roddilhom lura dawk il-qlub illi llum xirfa aktar mill-konkrit li bih dan li blaħ iħaxxem butu jrid. Missier Aħfrilhom dan id-dell li baħdem kull minnu seba' u dritt. Missier Aħfrilhom għax jiena semmut l-injam ta' ġismi fin-nar ġej mixħud. Jien laħat grazzi u lanqas ħaq min hu istess ħajti tlifta bil-ħaq. Missier Aħfrilhom anki min ma ħaqqux għax mhux tassew l-għamlu daw ma jafux. Minkejja dan deni marrit il-ħadd ħniena bis-sandi għalkemm il-pulmun fgat. Missier Aħfrilhom għax ma jafux u rott ismiħ